Anzjan ta' 71 sena mill-imġar li sena ilu tilef ħajtu wara li ttajjar minn trak waqt li kien qed jaralu biex idawwar kien intlaqat diversi drabi sakemm ix-xufier kollega tiegħu induna bih, b'riżultat li kien sofra ġrieħ estensivi f'rasu. Dan ħareġ minn xhieda li ngħatat quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek mill-Avukat Mario Buttigieg, espert li kien imqabbad mill-Maġistrat inkwerenti. David Emmanun ta' sewwieq tat-trak qed ikun mixli li ikkawża l-mewt ta' sieħbu Karmenu Mikallef waqt li kien qed jimmanuvra fi triq dejqa u qed iwieġeb mhux ħati tal-omiċidju involontarju li seħħ fit-3 ta' frar tal-2022 f'Birżebbuġa. Aaron Steven Stewart Edward Ritchie weħel 5 snin ħabs wara li nqabad fuq is-CCTV tal-appartament stess jisraq ġojjelli u oġġetti tad-ditta waqt li s-sit kienet imsifra. L-akkużat li huwa magħruf sew mal-pulizija nstab ħati li l-għada tal-miliet tal-2017 huwa seraq beluf ta' euro minn appartament fra ġdid. Fosthom ġiżirana ta' valur sentimentali għall-vittma e kif kienet ta' missiera li kien ġinieqes. Kienet ukoll il-vittma stess li provdiet il-provi lill-pulizija bl-imputat intaraf permezz tal-piercing f'wiċċu u tatu fuq il-wiċċ ta' idu. L-ammont misruq il-aħħaq madwar 10,000 euro. Mara ġiet immultata 4,000 euro ngħatat sentenza ta' ħabs sospiża wara li ammettit li nhar il-ħadd weġġed gravi raġel u reżistiet b'mod vjolenti l-arrest minn 3 uffiċjali tal-Pulizija. Iċ-ċittadina Ukrena Ħaljana Motruk ta' 27 sena ammettit ukoll li kienet fis-sakra u li ma setgħex tieħu ħsieb lilha nnifisha f'post pubbliku. Il-qorti kkundannata sentejn priġunerija sospiżi għal 4 snin u ordnatilha wkoll tħallas multa ta' 4,000 euro. Barra minn hekk il-qorti projbiet lil mara milli tersaq lejn ir-raġel li aggrediet jew lill-uffiċjali involuti u jekk tagħmel dan teħel 1,000 euro oħra.